Wieħed mill-investituri tal-kumpanija Vitalz Global Healthcare ressaq mandat ta' inibizzjoni fil-qorti biex waqqaf il-beħ tal-isptarijiet lokali. Għax-xokk Ratteħall li kellu jirrikorri fil-qorti wara li ma ngħata l-ebda garanzija li l-isma tiegħu mhux se jiġu affettwati meta jsir it-trasferiment tal-isptarijiet mingħand Vitalz Global Healthcare għal Ant Stewart Healthcare. Fil-mandat tiegħu Ratteħall jitlob li d-drittijiet tiegħu jiġu protetti meta jsir il-beħ jew trasferiment tal-isma tiegħu minn kumpanija l-oħra u għandu 5% tal-isma ta' VGH. Ratteħall qed jisħaq ukoll li meta ġie biex jinvesti kien imwiegħed post fuq il-bord mediku tal-isptarijiet, xi ħaġa li jiddikjara li qatt ma mmaterjalizzat. Fil-fatt kien għamel mandat ieħor fit-19 ta' Diċembru li madankollu rtira f'Jannar. Mhux magħruf meta se jseħħ it-trasferiment tal-isptarijiet lokali u l-prezz ta' dan it-trasferiment, għalkemm kollox jindika li Vitalz kienet sfurzata tbieħ kollox kawża ta' problemi finanzjarji. Sadattant jekk it-trasferiment iseħħ, il-problemi mistennija jeskalaw e kif il-Union Maltija tat-Tobba se tirrifjuta li tiltaqa' mas-sidien il-ġodda. Il-President tal-MAM Martin Balzan fil-fatt iddikjara ma' The Times of Malta li ma jeskludix azzjonijiet industrijali, inkluż strajk tat-Tobba, kif ukoll azzjoni legali fil-konfront tal-Gvern. Għall il-MAM qed tinżamm fid-dlam dwar dak li qed iseħħ u jrid jara l-kuntratt iffirmat bejn il-partijiet konċernati. Sissa l-impressjoni tagħna li dan it-trasferiment ikun aħbar ħażina. Ninsabu mħasba li b'dan it-trasferiment se niġu fl-istess taħwit li konna fih taħt Vitalz. Iddikjara Balzan li saħansitra akkuża lill-Gvern li qed iħares li jiddefendi r-reputazzjoni tiegħu minflok jara x'inhuwa l-interess nazzjonali.